approach bipartisan, fuq il-kwistjoni ta' drittijiet tal-omosessuali. Jien tkellimt ċar ħafna li l-Partit Laburista mhuwiex il-post għal min jemmen li persuni omosessuali huma xi speċi stramba jew inferjuri dat-tip ta' ideat tal-passat fil-verità. U kont lesti nagħmel din dikjerazzjoni jibsa u lesti nerġa' nagħmel għallum. Naħseb li it's high time jitlu ċertu drittijiet. Tkellimt li jien nemmen li hemm naqbel ma' dritt ta' civil partnership. Civil partnership li jkun jgħod għal koppji tal-istess sess. Ma naħsibx li għandu jkun jestendi għall adozzjoni. Ma naħsibx li l-koppji tal-istess sess għandhom jingħataw id-dritt tal-adozzjoni. Li jġibni nimbagħad minn kulħadd fil-verità, għax milu konservattiv ħafna jgħid li isma m'għandux ikun hemm koppji tal-istess sess li jgħixu flimkien. Minu liberali ħafna jgħid li m'għandhom ikollhom id-dritt tal-adozzjoni. Naħseb l-istent, skużi. Tal-adozzjoni jekk inti persuna single u tkun omosessuali. Le, le, jien naħseb ukoll ħanagħmellek il-punt sussegwenti. Jien naħseb dal-affarijiet illum il-ġurnata diffiċilissima li tirregolhom. Ma naħseb bħala punt ta' tluq, ma naħsibx li għandu jkun hemm dan id-dritt. Naħseb ukoll li it's high about time f'pajjiżna li jiddaħlu liġijiet kontra l-omofobija. Illi ċertu atti mhux biss ta' violenza. U jien I'm proud. Jien ma naħsibx qed niżvinta r-rota jien. U forsi waħda mill-problemi li kellna bħala Labour Party li għal ħafna snin waqafna nitkellmu fuq ċertu xjus ta' prinċipji. Jien nara anka quddiem din l-udjenza meta nitkellem dwar dan is-suġġett nara ċertu uċuħ ix-xukjati. Qed narakom uħud minnkom tagħmluli hekk. Fis-sebgħinijiet il-Partit Laburista kellu l-kuraġġ li fost oħrajn ineħħi l-omosessualità minn rejat kriminali. Sa dak iż-żmien, tnejn minn nies li nqabdu flimkien li huma omosessuali flatt kienu jistgħu jinbagħtu il-ħabs. U dak iż-żmien kien hemm il-kuraġġ li kien hemm gvern fi żminijiet ferm aktar magħluqin milli huma llum illi ħad id-deċiżjoni iebsa u kuraġġjuża u li jien naqbel magħha. I'm proud of it. Issa naħseb li rridu nimxu passi oħra l quddiem. Fost oħrajn illi inħarsu lejn titneħħa li jiddaħlu reati ta' omofobija, ġifri violenza fuq l-omosessuali, manka ċertu botti, ċertu klimu, ċertu attitudnijiet u diskriminazzjoni kontra persuni omosessuali li jkunu jisiru reat. Naħseb ukoll ir-rimit tal-Kummissjoni Nazzjonali għall-Ugwaljanza għandu jitwessa wkoll għall-kwestjoni li għandhom x'jaqsmu ma' omosessualità. U naħseb li ħadd m'għandu riċetta maġika. Naħseb li hemm ġenerazzjoni ġodda ta' politiċi, inkluż int, illi timmili ta' f'partit ieħor, illi fuq din l-issju nistgħu naslu flimkien u minflok nagħmlu ġlieda bejn l-aħmar u l-blu, nistgħu ngħidu isma' flimkien nistgħu navvanza. Qed nara li naqblu ħafna fuqha di, però l-biża' tiegħi biss hija li inti semmejt li ma tarax omosessuali bħala xi speċi differenti, eċetera, eċetera. Għalfejn il-bżonn ta' LGBT Labour fiħdan il-Partit Laburista? Għas sempliċi raġuni li nemmen illi huwa mod ta' kif tippromuovi l-issues. Jo, mod ta' kif tippromuovi id-drittijiet, l-istess mod li hemm il-ferra taż-żgħażagħ, l-istess mod li hemm ferra tan-nisa, huwa mod ta' kif iddaħħal kuxjenza. Jien l-għam prinċipali meta ġiet il-proposta li konna sezzjoni fil-Partit Laburista bdejna min-naħa taż-żgħażagħ illi tkun komposta minn nies li ma jiddejqux jgħidu u m'għandhomx għalfejn jiddejqu li huma gej, kienet fil-verità xokk terapija għall-partit tiegħi stess. Illi noħorġu minn ċertu ipokrezija illi ma jitkellmux dwar dawn l-issues. U naħseb isservi ferm iktar internament fih dan il-partit u esternament li ħolqod diskussjoni milli nkomplu nitfgħu l-affarijiet taħt il-tapit. Se nagħmlu waqfu oħra issa.